Matul il-jum tal-ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg żar il-maratona ta' 60 sija li tella l-istazzjon RTK 103 bris id-Dar tal-Providenza u li daħlet fit-tielet u l-aħħar jum tagħha. Waqt programm f'xandira diretta bħala parti minn din il-maratona, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg ipparteċipa fi kwiz u lob li qajmu l-atmosfera tal-miliet. Fid-diskors tiegħu ħeġġeġ lin-nies biex ikunu ġenerużi u jagħtu donazzjoni għaliex xi darba jew oħra kollha niġu bżonn lajnuna. U għaweraw kollha apprezzament tiegħu għax-xogħol li tagħmel id-Dar tal-Providenza ma' persuni li huma fil-bżonn. Apparti l-annobli din il-maratona tellat propju sabiex jitfakkar is-60 sena anniversarju mid-Dar tal-Providenza. Din il-maratona li kienet mifruxa fuq 3 ijiem bdiet il-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija u intemmet il-ħadd 30 ta' Novembru fis-6 ta' filgħaxija bis-sem ta' politiċi, personalitajiet, kantanti, bands lokali u numru ta' persuni oħrajn. Kien hemm anke semmija li żaru l-istazzjon RTK 103 bid-donazzjoni tagħhom. Matul din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg kien akkumpanjat minn Sara Bajjada, iċkejken Sem, kif ukoll ix-Shadow Ministers Ivan Castillo, Rebecca Borg, David Agius u Charles Azzopardi.